Dak li se joħroġ mis-summit umanitarju huwa minimu meta mqabbel mal-bżonnijiet li għandha d-dinja fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni, imma huwa bidu importanti. Hekk sostna l-Prim Ministru Joseph Muscat dwar l-impatt tas-summit umanitarju li qed jittella fit-Turkija. Huwa bidu wkoll għaliex jitfa' il-qafas għal mekkaniżmi finanzjarji li jgħinu sabiex isir dan il-finanzjar tal-għajnuna li għandhom bżonn dawn in-nies. Madankollu rimarka kif l-isforz li sar biex għall-ewwel darba fl-istorja jiltaqgħu l-mexxejja minn madwar id-dinja kollha biex jippruvaw jindirizzaw il-fenomenu tal-immigrazzjoni hija minnha nfisha ta' sinifikat enormi. F'indirizz tiegħu waqt is-summit il-Prim Ministru Malti stqarr li l-ammont ta' nies li qed jitilfu ħajjithom fi triqithom lejn ħajja aħjar għandu jfakkar lill-komunità internazzjonali fil-bżonn li tkun indirizzata il-kawża tal-problema. Aċċenna fuq il-bżonn li tkun stabbilita viżjoni komuni fejn kulħadd jiġbed ħabel wieħed għal sistema tal-Ażil Ewropea. Fakkar kif Malta bdiet tilqa' dawk li qed ifittxu l-ażil u li kienu l-Greċja u l-Italja skont kif titlob l-iskema ta' rilokazzjoni Ewropea. Iżda sostna li peress li s-solidarjetà mhix à la carte, allura anke f'dan l-istadju pajjiżna se jibqa' kommess li jindirizza l-bżonnijiet ta' dawn il-persuni. Malta bil-fors tappoġġja dan kollu, Malta tappoġġja dan kollox hija l-vokazzjoni naturali tagħna għax anke aħna meta konna nitkellmu minn snin twal ilu bħala pajjiż dwar il-kwistjoni tal-immigrazzjoni dejjem konna ngħidu ma tħallux pajjiż wieħed waħdu. U matul dawn il-3 snin li għaddew kon qed nargumentaw dan mhux problema ta' pajjiż, laqqas hija l-problema tal-Ewropa, hija l-problema l-ixxu tad-dinja kollha. Tqar li bekk il-Maltin juru kif mhux biss jitkellmu dwar is-solidarjetà imma jattwawha. Aħna bħala Malta we're leading by example għax aħna mhux qegħdin ngħidu isma' matul is-snin li naħallejtuna waħedna issa affarijietkom aħna qegħdin ngħidu matul is-snin konna ħafna drabi waħedna fil-bidu ta' snin 2000 meta konna qed niffaċċjaw il-kriżi tal-immigrazzjoni. Illum il-ġurnata aħna bħala pajjiż m'għandniex il-kriżi. Iżda tista' tibdel is-sitwazzjoni għada.